Din hija l-puntata numru 608 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-puntata tal-lum se nisimgħu mingħand Skalt, Wayne Camilleri, Music Boy u Cushion. U nibdew b'din mingħand Michael Azzopardi. id-dinja rat minn kollox ma l-lejla ġiet biex tara xi ġmiel fik ċelet il-qamar biex tinkik tistħix isfni l-għazifna is-satra ta' dal-lejl tipproteġik ma ġara xejn jekk tistennik kemm huma sbieħ il-forom li jitwildu minn ġo fik mappa f'salib it-toroq tal-fidda taħt il-kmiem qed tieħu rotta ġdida u l-klieb ta' fuq il-bjut għamlu għalik għax iriduk tmelli son ftit ma żifna għamet ziffa ġiet wissi dellijiet li staħbaw fik li d-dinja issa lesta lik kemm huma sbieħ il-forom li jitwildu minn ġo fik mappa f'salib it-toroq tal-fidda taħt il-kmiem tal-fidda taħt il-kmiem. Itajna l-poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant numru 608 f'din is-sensiela u l-poddati l-oħra kollha. Isibuhom permezz tal-website personali tiegħi li isibuha fuq ToniSant.com hemmhekk isibu wkoll videos individwali għal kull waħda mis-siltiet u anke xi tarif ieħor insomma li għandu x'jaqsam ma' dak li nagħmlu b'din il-poddata pereżempju bħalissa qed nitolbukom anke tivvotaw għal dawk li kienu diski u recordings l-oħra il-favoriti tagħkom ta' matul l-2020. Il-poddata tal-lum ftaħnija bil-silta taħt il-kmim ta' Michael Azzopardi li hija l-aħħar minn tliet siltiet ta' triloġija li huma tip ta' kanta storja b'dan il-kant minn hawnhekk mingħand Michael Azzopardi. Isibuhom dawn permezz ta' ToniSant.com kif għandna u tajjeb issa illi ngħaddu allura għat-tieni waħda. It-tieni silta li għandi għalikom llum hija mingħand il-grupp Skalt, din jisimha Pjazza l-Kbira. Tissini ħalsu l-ikla kull jum memx fuq il-bankijiet tal-pjazza l-kbira iżda malli jaqal-ġuħ u l-festa tem negozjant bħali dlok jirtira fuq il-ħaxix
Nordum dawra jirħbin dawk li jħobbu l-pjazza l-bira Iż-żina twajba mill-problemi fuq-l-fsin U fosthom dawk li ġabu żmien ħarrib manjira tiegħi Ikolli bżonn xi ftit taħlewwa wkoll manjira tiegħi Ikolli bżonn nintilef ftit fil-ħolm Familja propja jien m'għandix Dari għal-pjazza l-bira Li mħabba ħattu lura ntih Min rabati kull ma fija Nisab għal-kbira miħaj memx Li mħabba sraq mill-pjazza l-kbira Briganti bħali ma sibqat Bi grazzja tal-Allah ma fadal ħadd manjira tiegħi Ikolli bżonn xi ftit taħlewwa wkoll Ikolli bżonn li jiena nitlob l-Alla wkoll Iżda ħajti mi ser tinbidel Għad manjira tiegħi Dak li jiena u dak li xtaqt Taħt l-istilel fil-pjazza l-kbira Jekk dil-ħajja m'għandekx ħolma Nagħti tiegħi jien tifkira Jekk ma jifdalx nistib tiegħi Bidli mmut fil-pjazza l-kbira Fost il-kates illi bħali M'għandhom sit jifirħu bija Il-grupp Skala temmek u l-pjazza l-kbira tagħhom li għal-verżjoni tagħhom ta' Pjazza Grande ta' Lucio Dalla mill-1972. Kolli ngħid li hija verżjoni xi ftit differenti ferm minn dik u li kieku mhux għax jgħidulek u tkun taf anke bil-kanzunetta l-oħra mhux li se tintebaħ mill-ewwel. Id-dettalji għadna li huma permezz ta' ToniSant.com u wkoll il-mod kif tagħmlu kuntatt miegħi. Nu pjaċir nisma' minn għandkom, bħalissa qed ngħidulkom ukoll biex tivvotaw l dawk li kienu il-diski u recording oħra il ħarġu matul l-2020 biex naraw x'kienu il-favoriti tagħkom ta' sena li għaddiet. Dan kollu tagħmluh permezz ta' ToniSant.com, però subuni wkoll fuq il-Facebook, Twitter, l-Instagram u b'mod partikolari wkoll il-YouTube minn fejn tistgħu tagħmlu subscribe għal fatt li toħroġ il-verżjoni video hemmhekk
fis-subscribe u tistgħu tieħdu anka notifikazzjoni jekk tafsu anka dik il-qampina żgħira biex anka kull darba li toħroġ edizzjoni ġdida ta' Mużika Mod Ieħor tiġu notifikati. Naddu għal xi ħadd ieħor issa li qiegħed ukoll fil-lista ta' diski u recordings oħra illi ħarġu matul l-2020 biex intom tivvutaw għalihom kif għandna permezz ta' ToniSant.com. Din hija ġdida mingħand Wayne Camilleri jisimha Friends.
Sounds emmek mela minant Wayne Camilleri li fost l-oħrajn jinkludu l-Eric Wedge, l-Aldo Spiteri, l-Kirsten Graham u naħseb li għaraftu anka l-oħrajn bħal Peter Borch u x'nafjen. Għonika kun tajb ukoll allura li nsemmu rabta li għanna mal M3P, il-Malta Music Memory Project fu m3p.com.mt minant il-Multimedia Memory Preservation. Fil-verità kif dejjem ngħidilkom dak huwa fejn ikun hemm id-dettalji u anke pereżempju għalkemm qed ngħidulkom biex tivvutaw għal dawk li kienu diski recordings l-oħra fost il-favoriti tagħkom mis-sena 2020, in-nominazzjonijiet kollha issibuhom permezz ta' l-M3P, il-Malta Music Memory Project minant il-Multimedia Memory Preservation fuq m3p.com.mt. Oħra minn dawk li tistaw tivvotaw għal-jom u fil-fatt anka s-silta ta' wara din li ġejja issa, fadlilna ċans nisimaw tnejn oħra l-lum, hija minn Isaac Camilleri li nafuha ħjar bħala Music Boy, din jisimha On My Way. I'm just a man on his way to the moon, wishing the rocket would go faster. Oh, the stars remind me of you, yeah they do. I'm on my way to you. I'm just a man on his way to the moon, wishing the rocket would go faster. Oh, the stars remind me of you, yeah they do. I'm on my way to you. I'm just a man on his way to the moon, wishing the rocket would go faster. Oh, the stars remind me of you, yeah they do. I'm on my way to you. I'm just a man on his way to the moon, wishing the rocket would go faster. Oh, the stars remind me of you, yeah they do. I'm on my way to you. Oh, the stars remind me of you, yeah they do. I'm on my way to you. I'm just a man on his way to the moon, wishing the rocket would go faster. Oh, the stars remind me of you, yeah they do. I'm on my way to you.
My Way mek mela minant il-Music Boy. U għek ġejna biex nanka nisimaw l-ħar silta li għandi mħejja għalikom l-lum hija meħuda minn wieħed mill-albums li hemm nominati biex intom tivvutaw għal dawk li kienu id-disku recordings l-oħra fost il-favoriti tagħkom ta' l-2020 dak isir dejjem permezz ta' ToniSant.com qed nirreferi għal grupp Cushion. L-album tagħhom jismu Awakening. Din hija Lounge.
U bis-silta Lounge mill-album Awakening tal-grupp Cushion għana ġedan f'tmiem tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fakarkom li fadal ċans l-aħħar ta' Jannar ta' din is-sena l-2021 biex tivvutaw għal dawk li kienu d-diski u recordings l-oħra fost l-aktar favoriti tagħkom tas-sena 2020. Jena nħallikom hawn u nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntattu ma' wkoll permezz ta' ToniSant.com. Allura sa ma nerġgħu ta' darbohra ħu dessib tagħkom fuskom jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.